Inwiet li l-Partit Nazzjonalista jkun dak il-partit li jispira politika ta' fiduċja u tama għal Maltin u l-Awċin kollha. Kien b'dan il-mod li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fedaħ id-diskors tiegħu għal bidu tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa fil-għaxija fis-sub headquarters tal-partit f'ta' Sannata Għawdex. Fil-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali, Michael Piccinino ppreżenta d-dokument bl-isem ta' politika ta' fiduċja u tama, dokument li jindirizza l-isfidi li pajjiżna dej minnhom fosthom iż-żgħażagħ li qed jażlu jitilqu minn pajjiżna u l-politiċi laburisti li qed jażlu li jaqdu lil tal-qalba. La darba il-Partit Laburista urina li qata' qalbu u m'għandux idejat huwa l-obbligu tagħna illi nagħtu tama illi iva pajjiżna jista' jkun aħjar. Illi l-futur jista' jkun aħjar mill-passat, illi l-futur ħajkun aħjar mill-preżent. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista f'dan id-dokument ħajkun jgħat jiddiskuti, ħankun għadin niddiskutu f'dawn il-ġranet il-valuri u l-prinċipi tal-Partit Nazzjonalista iva. Segretarju Ġenerali jara fil-fatt li fl-aħħar elezzjoni ma' 60,000 persuna ma kellhomx fiduċja fl-għażliet li kellhom qudiemhom. U għalhekk wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem favur governanza tajba l-ġid ta' pajjiżna. Għandna obbligu aħna il-luru ta' bil-ħaq illi l-politiċi le mhumiex kollha l-istess. Irridu nibnu fiduċja mill-ġdid f'dawk kollha illi għal kwalinkwa raġuni qed jitilfu il-fiduċja tagħhom fil-politika f'pajjiżna. Minqat jew il-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut qal li l-elezzjoni ġenerali li għaddiet urietna li hawn massa kbira mill-poplu tagħna li tilfet il-fiduċja fis-sistema politika, li tilfet il-fiduċja fil-mod kif qed titħaddem id-demokrazija u li qed tagħżel imma tipparteċipax fil-proċess demokratiku. Kien għalhekk li intażlet it-tema ta' politika fiduċja u tama biex jassiguraw li kull ċittadin Malti ikun fiduċjuż fit-tmexxija nazzjonalista. U dak hu dak li qed nippruvaw nindirizzaw fid-dokument li ħankunu qed niddiskutu f'dan il-Kunsill Ġenerali, kif ħanerġgħu nibnu fiduċja fis-sistema politika u mbagħad minn dik il-fiduċja inkomplu nistgħu nibnu fuq għat-tama għal sistema ġdida, għal sistema tajba li taħdem b'mod ġust għal kulħadd fid-diversi setturi differenti li ħankunu qed nindirizzaw ukoll f'dan id-dokument. U kompla jgħid li l-Gvern tal-Labor irid li jkun hawn sens ta' apatija. Poplu li jitlef l-interess jaqta' qalbu u jekk jista' jkun ma jipparteċipax fil-proċess demokratiku biex il-Labor ikun jista' imexxi l-pajjiż kif jaqbel lilu. Iżda Partit Nazzjonalista kompla Mark Anthony Sammut se jkun dik il-forza politika li turi mod differenti ta' kif issir il-politika.